Is-sitwazzjoni li qed teskala fi Tripli fil-Libja qed twassal biex ħaddiema Maltin qed iħallu l-pajjiż u jirritornaw lura lejn Malta. Grupp minn dawn il-Maltin wasal fil-lejl ta' bejn il-Ħadd u t-tnejn. Dan l-istazzjon tkellem ma' Antoine Zammit, ħaddiem żagħżugħ Malti li jaħdem fid-Dipartiment tas-Sales ta' kumpanija ewlenija f'pajjiżna b'uffiċċji fil-Libja fejn timporta makkinarju heavy plant u tal-kostruzzjoni kif ukoll generators tad-dawl. Spjegana kif l-uffiċċju u l-warehouses tal-kumpanija jinsabu bis 10 minuti bot mill-ġlied qalil tant li setgħu jaraw il-bullets jiġu sparati. Konna hemmhekk ġurnata xogħol normali ma nafux da, qomna filgħodu bdejna nisimgħu t-tiri. Ħsibna li qed naqal-bot l-inkwiet ma kien veru xejn, kien viċin tagħna. Ħasil dak il-ħin ma tafsi taqbad tagħmel. Is-sit tal-kumpanija Chris Sattard spjega kif użam kuntatt kontinwu mal-erba' ħaddiema Maltin fi Tripli u ta' istruzzjonijiet lil dawn il-ħaddiema biex minn Tripli jsuqu lejn Ġerba vjaġġ ta' 5 sigħat. Hemm huma qattaw il-lejl qabel ma bdew vjaġġ ieħor ta' 8 sigħat lejn Kartaġni mingħajr qabdu t-titjira lejn Ruma. Antoine Zammit jitkellem dwar l-esperjenza ta' dan il-vjaġġ. Mbagħad kellna l-vjaġġ biex laqna mill-Libja kienet naqibsa li noħorġu barra minn Tripli, naqbżu ċertu rħula li kien hemm distanza jisu 4 sigħat bil-karozza. U samna l-border ħriġna mill-border tal-Libja u dħalna l-border ta' Tunis. Issa Tunis l-ajruplani mill-border airport viċin għall-ajruport internazzjonali tagħhom ma kien full-up, kien tiġabbukjat, kienna naqsmuha bil-karozza li kien hemm jisitul ta' 700 km li kien ġej minn Tripli ma kif toħroġ u kif tasal Malta. Tieħu naqaruh. Is-sit tal-kumpanija spjega wkoll kif ukollu jordna lil bibien tal-warehouses tal-kumpanija jiġu weldjati u kera żewġ uffiċjali tas-sigurtà biex jassu l-proprjetà. Intant fuq Facebook diversi persuni esprimew it-tħassib tagħhom għal qrabathom li jinsabu maqbuda fil-Libja. Huma spjegaw kif ċittadini Maltin kienu maqbuda fil-pajjiż Afrikan mingħajr ma ntbatet għajnuna minn pajjiżna. Dawn il-Maltin kellhom isuqu għal sigħat twal u jaqsmu frontiera lejn it-Tunezija, pajjiż li hu iktar sigur u minn fejn setgħu jaqbdu titjira lejn l-Ewropa. Imma l-iktar ħaġa li weġġat lil dawn il-persuni huma l-kummenti tal-Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella li mal-medja qal li m'hemmx lok għall-allarm jew inkwiet żejjed dwar din is-sitwazzjoni. Imma fl-istess ħin l-istaff tal-Ambaxxata Maltija fil-Libja ġie evakwat u nġiebu lejn Malta. Dan wassal biex il-ħaddiema Maltin fil-Libja tilfu anke l-persuni li xogħolhom u li jassistuhom.